Ikla kuljum għal dawk fil-bżonn. Il-mod kif din is-sena ġiet iċċelebrata l-akbar festa tal-Knisja Kattolika minkejja li Kristu Xoxt ma ħareġ minn Niċċa. L-Arċipriet ta' Bormla Dun Anton Kassar saħaq li minkejja ċelebrazzjoni differenti għall-aħħar l-ispirtu tal-Għid kien preżenti xorta waħda. Dis-sena minkejja li ma ħriġniex bil-purċissjonijiet għall-grazzja t'Alla. Kuljum qed inqasmu ikla lil persuni foqra. Jiġifieri kuljum mara dil-ħabta ta' nofsinhar is-sija ikonna ġibunna l-ikel u nqasmuh lil persuni foqra. Jiġifieri dis-sena għall-grazzja t'Alla qegħdin ngħixu għejt ta' vera wkoll. L-Arċipriet esprima d-dispjaċir tal-Bormliżi u kellu wkoll kelmtejn għal Kristu Xoxt li llum ma marx ġirja mal-belt bħalma jagħmel is-soltu. Iddispjaċuti ħafna, jiġifieri kulħadd kien iddispjaċut. Jiena stess dalgħodu mort quddiem l-Irxoxt u għetlu frankajta xbin dis-sena, għetlu ma ħriġnikx ma ħriġx tiġri. Dun Anton temm jgħidilna li t-tama ser tkun iċ-ċavetta ewlenija li ser tgħinna nelbu dan iż-żmien ta' sfida. Intant, kmien il-ħadd filgħodu l-banda tal-pulizija ħarġet ferraħ lill-anzjani f'diversi lokalitajiet li bħalissa jinsabu ġewwa minħabba l-pandemija. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.